Il-mulej kellem lil Samwel. Kemm seddum qalbek sewda għal Sawl meta jien neħħejtu minn sultan fuq Iżrael. Imla l-qarn biż-żejt u itlaq. Jien se nibatek għand Ġesse il-Betlamita għaliex minn fost uliedu jien għażilt għalija sultan. Samwel wieġeb: kif nista' mmur? Jekk ikun jaf Sawl joqtolni. Il-mulej wieġbu: ħu oġla miegħek, ejt li mord biex tagħmel sagrifiċċju lill-mulej. Sejjaħ lil Ġesse għas-sagrifiċċju, jien imbagħad nurik x'tagħmel, u lil min ngħidlek tidlikuli sultan. U Samwel għamel kull ma qallu l-mulej u mar Betlem. Ix-xjux tal-belt marru jilqgħuh imreda u staqsowh: ġejt hawn bisliem? U hu wieġeb: bisliem, ġejt biex noffri sagrifiċċju lill-mulej. Qazzu wejjew miegħi għas-sagrifiċċju. U hu qaddes lil Ġesse u l-uliedu u sejħilhom għas-sagrifiċċju. Ġara li malli waslu Samwel ra lil Elijab u qal: hawn quddiem il-mulej il-midluk tiegħu. U l-mulej qal lil Samwel: tħares lejn is-sura tiegħu jew it-tul ta' persuntu għax jien diġà warrabtu. Għax il-mulej ma jarax bħal ma jara l-bniedem, dak biss li jidher fl-għajn imma l-qalb. Ġesse sejjaħ lil Abinadab u resqu quddiem Samwel u dan qal: anqas lil dan ma ħatar il-mulej. U Ġesse ressaq lil Samma. Samwel qal: anqas lil dan ma ħatar il-mulej. Ġesse ressaq quddiem Samwel 7 minn uliedu, imma Samwel qallu: il-mulej ma ħatar lil ħadd minn dawn. U s-sokta jgħidlu: dawn huma it-tfal kollha? Għatfadal iż-żgħir, wieġbu Ġesse, qiegħed jirannaġġ. U Samwel qal lil Ġesse: ibgħat għalih u ġibu, għax ma noqogħdux fuq il-mejda qabel ma jiġi hawn. U bagħat għalih u ġibu. Kien żagħżugħ ruxxan, għajnejh ħelwin u sabiħ fis-sura tiegħu. U l-mulej qal lil Samwel: qum u idilku għax danu. U Samwel ħa f'idejh il-qarn biż-żejt u dilku quddiem ħutu. Indakinhar il-quddiem niżel fuq David u ħakmu l-ispirtu tal-mulej.